Ferba xhur biss taħt gvern ġdid tlest aktar minn nofs il-proġett ta' triq Diċembru 13. Dan frott il-ħidma bla dewmien li wettaq dan il-gvern. Ix-xogħol fuq din it-triq twaqqaf għal 4 xhur sħaħ bil-konsegwenza li 5 miljun euro u nofs kienu fil-periklu li jintilfu għax ma sarx progress kif kien ippjanat. Stqar dan waqt li indirizza konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għat-Trasportu l-Infrastruttura Joe Mizzi. Il-gvern preżenti ħa passi minnu fih biex ix-xogħol jerġa' jibda biex issa l-proġett kollu mistennijiet lesta fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Min Marzu li għadda l-hawn sar ix-xogħol neċessarju biex seta' jitlesta l-iskavar u tinbena l-ewwel biċċa tal-underpass. Tlestew il-pedamenti u l-istruttura tal-ewwel parti tal-underpass li tgħaddi minn taħt il-karreġġata b'direzzjoni mill-Belt sal-Marsa. Saru wkoll xogħlijiet ta' servizz tal-ġbir tal-ilma tax-xita tad-dawl ilma dranaġġ u telekomunikazzjoni. Barra minn hekk tlestiet il-kostruzzjoni tal-karreġġati mill-Belt Valletta sal-Marsa u ta' triq mill-Menqa sa triq Diċembru 13. Minħabba li se jibda xogħol ieħor fuq in-noħa l-oħra ta' triq Diċembru 13, b'effett immedjat vetturi li jkunu ġejjin minn triq għal Domoro jew mill-bypass ta' Santa Venera lejn il-Belt, issa se jibdew jabdu mill-karreġġata li kienet tintuża minn vetturi lejn il-Marsa mill-Belt Valletta. Min nhar it-tnejn li ġej se jidħlu fis-seħħ arranġamenti oħra l-vetturi li jkunu sejrin lejn in-nofsinhar ta' Malta. Dawn se jgħaddu minn Belt il-Ħażna, Xatt il-Mollijiet lejn Baċir numru 7 u lejn it-tela tar Raħal ġdid. It-tibdil se jidher bħala avviż fil-gazzetti lokali. Il-Ministru Mizzi tkellem dwar il-bżonn li x-xogħol mhux tal-li jsir iżda li jsir tajjeb. Bħala eżempju semma x-xogħol fi triq Melita l-Belt Valletta li se jkollu jerġa' jsir mill-ġdid għad-detriment tal-finanzi tal-pajjiż u għall-inkonvenjent tal-poplu Malti. Dan ix-xogħol se jibda b'seħħ immedjat.